Tiegħi l-anti tħadilix. Għad ħsibt kemm għandix nagħti għalkemm ma taranix jien ninsab fik. Sejjaħ li trid fertu jew embriju. Imma nibqa' naħtijien miraklu tal-mulej. Dan kien wieħed mill-interventi f'attività mtella mill-Moviment Malti għad-Drittijiet tat-Tarbija li ser titwielet li jirrappreżenta mal-45 organizzazzjoni. Nagħmlu nfasi qawwija illi t-tarbija tkun protetta mill-sara li tista' sserilha mill-alkohol, mid-drogi, mis-sigaretti, mill-chemical substances fuq il-post tax-xogħol. Issa meta ngħidu don't harm the baby, obviously mbagħad ngħidu don't kill the baby. L-Isqof Paul Cremona qal li għandna nippromovu l-ħajja u mhux niddeċiedu meta din għandha tintemm. Alexej Dinglis, sindku tal-Belt, tkellem dwar ir-realtà xokkanti li hawn tfajliet li jridu joħorġu tqal sempliċement biex jgħixu minn fuq is-servizzi soċjali. Mart il-kap tal-Oppożizzjoni Michelle Muscat qalet li m'hemmx biżżejjed appoġġ għal dawk li jkollhom miscarriage u hemm bżonn ta' aktar sensitività fl-isptar fejn sal-lum mara li tkun friskju li titlef it-tarbija tista' tkun sodda ma' sodda mahom li tkun ser twelled dal-waqt. Appellat għal bżonn ta' aktar informazzjoni dwar l-IVF u saħqet li min ikun qed jipprova jkollu tfal b'dan il-mod ikun għamel minn kollox qabel ipprova din it-teknika. Il-ħajja sabiħa li jkollok it-tfal hija l-iktar ħaġa sabiħa fil-ħajja u aħna anzi f'dan il-pajjiż irridu mhux talli biss inħeġġu biex aktar nies ikollhom aktar tfal ħalli jkollna popolazzjoni b'saħħitha imma anke biex meta jiġu dawn it-tfal intom kwalità ta' ħajja aħjar. Mart il-Prim Ministru Kate Gonzi qalet li bħala soċjetà rridu naraw li ma npoġġux tfajla li qed tistenna tarbija f'sitwazzjoni li kollha tagħmel pass kontra qalba għax m'għandix alternattiva. Tfajli tqal u li għandhom bżonn għajnuna jistgħu jagħmlu kuntatt ma' dawn l-aġenziji li qegħdin jidhru fuq l-iskrin.